Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija jidher li ma tgħallem xejn mill-burraxka ta' kritika li qala dwar l-ewwel biċċa xogħol tiegħu fil-Parlament. F'mozzjoni mresqa fil-Parlament li temenda l-liġi tal-IVF, il-Partit Nazzjonalista ħareġ kontra l-miżura li nisa li ma jistax ikollhom tfal jingħataw 100 sjalif. Dan biex ikunu jistgħu jsifru barra l-pajjiż biex ifittxu mod alternattiv. Fost oħrajn, l-MGRM fissret il-mozzjoni tal-Partit Nazzjonalista mibnija fuq premessa falsa u diskriminatorja. F'intervista fuq ir-radju tal-Partit Nazzjonalista, Delija kontradixxa lilu nnifsu meta qal li mhuwiex kontra din il-miżura, iżda xorta waħda insista li tinbidel. B'reazzjoni, il-Partit Laburista innota dan l-aġir waqt li ddeskrivih bħala wieħed diskriminatorju lejn nisa Maltin. Din ma tasalx b'sorpriża hekk kif Delija saħansitra spiċċa l-intervista tiegħu billi qal li xejn mhuwa ikbar mill-Partit Nazzjonalista li tfisser li l-Prim Ministru prospettiv ta' pajjiżna qed ipoġġi lil partit fuq kollox u fuq kulħadd. Imma dejjem inżommu f'moħħna li hawnhekk familja waħda, hawnhekk partit wieħed u ikbar mill-partit, m'hemm ħadd. Jidher iżda li l-partit mhuwiex ikbar minn kulħadd, hekk kif hu stess minkejja li jaf li l-partit għandu dejn kolossali, donnu jrid jiġġustifika għaliex għandu jieħu żewġ pagi, waħda bħala kap tal-Oppożizzjoni u l-oħra bħala kap tal-partit. Dan hekk kif fi kliemu stess, anzi iktar minn hekk fl-ewwel parti tal-intervent tiegħu, għalli dawn huma żewġ xogħlijiet differenti. Ġo moħħ in-nies il-personaġġ tal-kap tal-Oppożizzjoni ifisser ukoll il-kap tal-partit ishom ħaġa waħda, mhumiex ħaġa waħda. Il-kap tal-partit huwa dak illi jiffoka f'dak li huwa il-partit innifsu, l-istrutturi tal-partit, jirrappreżenta l-partit, il-policies li għamel il-partit, it-tieni kappell huwa dak tal-kap tal-Oppożizzjoni.